Il-konservazzjoni ta' dokumenti storiċi hija neċessarja sabiex pajjiżna jkollu sens ta' ġrajja u identità. Għal dan il-għan l-Arkivju Notarili għaddej b'xogħol ta' preservazzjoni fuq aktar minn 20,000 volum storiku li huwa ekwivalenti għal ftit aktar minn 2 kilometri bil-għan li fil-futur qrib. Dan il-post ikun ċentru ta' eċċellenza fil-preservazzjoni tal-karta. Id-dokumenti storiċi jmorru lura għal żmien il-Medjuevu. Bl-aktar dokument antiku huwa t-testament li sar f'Għawdex fl-1431. Tkellimna mal-konsulent storiku fil-proġett ta' riabilitazzjoni tal-Arkivju Notarili Dr. Joan Abela dwar il-viżjoni ta' dan il-proġett. Il-viżjoni tal-Arkivju Notarili x'inhi hija illi pratikament nagħmlu il-kollezzjoni nippreservawha għal ġenerazzjonijiet futuri, nagħmluha aċċessibbli kemm b'mod fiżiku u b'mod diġitali u kif ukoll noħolqu ċentru ta' riċerka għalhekk l-Arkivju Notarili ħajkun ċentru multidixxiplinarju fejn jilqa' lil kulħadd l-idejat ta' kulħadd u dawn kollha jistgħu jiżviluppaw. Apparti l-konservazzjoni, il-Gvern investa 240,000 euro fuq 4 studenti li qegħdin isegwu kors fuq livell ta' master sabiex jitħarġu f'aktar dettall dwar il-preservazzjoni tal-kollezzjoni tal-Arkivji Notarili. Il-konservatriġi tal-kodba u l-karta Chanel Briffa spjega x'involvi x-xogħol ta' preservazzjoni. Nagħmlu dak li jissejjaħ surface cleaning fejn qed innatfu bażikament it-trab u dak li jinġabar matul iż-żmien fuq il-karta tad-dokument li qed naħdmu fuqu. Issa il-step li jmiss bażikament huwa li nagħtu support il-karta fejn ġeneralment nużaw Japanese tissue ta' gradi differenti skont il-ħtieġa bażikament tal-karta u dak li hemm bżonn li jsir. Qalet li x-xogħol jieħu madwar ġimagħtejn u 3 ġimgħat biex jitlesta. Malta waħda mill-ikbar problemi, speċjalment daw id-dokumenti hija l-umdità u ovvjament fejn kien hemm maż-żmien kien hemm ħafna problemi bil-karta fejn anke timmoffa u affarijiet hekk u f'dawn id-dokumenti speċjalment sibna problemi kbar b'hekk il-karta tkun vera fraġli fejn tista' tintmiss għax tinqasam. Dan il-proġett qed isir b'investiment ta' 5 miljun euro b'fondi tal-Unjoni Ewropea.